Meta tagħti d-demm tista' ssalva l-ħajja ta' persuna. Id-domanda d-demm fl-isptarijiet hija kontinwa. F'Malta ta' kuljum jagħtu d-demm bejn 35 u 40 persuna. Aħna konna bżonn 50 borza kuljum u dawn mhux dejjem jirnexxielna niġbruhom. Forsi konna 35, 40 l-iktar u dejjem qegħdin bin-nuqqas. Nixtieq li min jismana jiġi jagħtina d-demm. 20% tal-boros tad-demm jinġabru mill-mobile units li għalkemm joħorġu 3 darbiet jew 4 fil-ġimgħa huma aktar effettivi. L-aktar li jingħata demm huwa matul il-jum tal-ħadd. Iċ-ċentru tal-għoti tad-demm ikun miftuħ kuljum u min irid jagħti d-demm irid jippreżenta l-karta tal-identità. Biex jitfakkar il-jum dinji ddedikat lid-donaturi tad-demm, f'kull pajjiż ikunu organizzati diversi attivitajiet. Anke f'pajjiżna b'attività miċ-ċentru tal-għoti tad-demm li għaliha attenda l-President George Abela. Din is-sena l-Organizzazzjoni Dinjija s-Saħħa inkoraġġixxiet lill komunitajiet madwar id-dinja biex b'mod simboliku jisbħu d-dinja ħamra.